Fond ta' 150,000 euro permezz ta' Take-Off Seed Fund se jagħti għajnuna lil startups u akademiċi fir-riċerka kif ukoll it-twaqqif ta' startups li jispeċjalizzaw fl-użu tal-intelligenza artifiċjali. Dan sar b'kollaborazzjoni bell-entitajiet tal-Gvern, il-Malta Digital Innovation Authority, l-MDIA u l-Università ta' Malta. Għal kull proġett lotjiet se jvarjaw bejn 2,500 euro u l-25,000 euro. Il-proġetti se jkomplu jmexxu l-qudiem il-politika ta' pajjiżna għall-ekonomija innovattiva u minn barra hekk se jsaħħu l-impenn li jitrawhem it-tkabbir f'setturi avanzati. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri esprima l-importanza ta' dawn l-inizjattivi biex ikomplu javanzaw ix-xogħlijiet fis-setturi relatati. It-Take-Off Seed Fund Award jifforma parti mill-inizjattivi tal-Ministeru biex jippromuovi l-innovazzjoni kif dan ix-xahar huwa dedikat propju għal dan il-għan. Matul dan ix-xahar il-Ministeru qed itella 4 avvenimenti kbar bit-tema komuni tal-innovazzjoni u fejn irridu li jmur pajjiżna fis-snin li ġejjin. Bejn il-ħamis u s-sibt li ġej fl-MFCC f'Taqali se jittella Startup Festival and Tech Expo u l-Playcon dwar l-industrija tal-video games u l-e-sports. Imbagħad bejn it-28 u 30 Ottubru f'dar il-Mediterran il-Belt, pajjiżna se jilqa' diversi ministri barranin responsabbli minn dan is-settur fl-okkażjoni tal-Global Innovation Forum.